Il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg għalli l-pajjiż għandu bżonn direzzjoni ġdida illi tqiegħed lill-familji u n-negozji fiċ-ċentru tal-politika nazzjonali. Huwa kien qed jitkellem waqt intervista li saritlu fiż-Żurrieq mill-kap tat-taqsima tal-aħbarijiet ta' Net News Robert Cremona. Il-kap nazzjonalista enfasizza li l-gvern immexxi minnu se joffri serħan il-moħħ lill-koppji u lill-familji illi qed isibuha diffiċli biex jimxu l quddiem. Huwa spjega li miżuri bħal Child Trust Fund ser ikunu kruċjali biex jinbena futur aktar stabbli, botja ta' 5,000 euro għal kull wil ġdid. Il-kap tal-Oppożizzjoni semma wkoll proposti oħra li saħħu l-ħajja tal-familji. Fosthom id-diskussjoni dwar il-4-day week fil-waqt li tenna li l-Partit Nazzjonalista jrid jadatta r-realtajiet tal-lum. Fir-rigward tan-negozji, Dr. Borg refera l-proposta li titnaqqas ir-rata tal-VAT fuq ir-ristoranti u l-istabbilimenti tal-ikel minn 18% għal 7% u qal li din il-miżura tista' tgħin eluf ta' familji li jiddependu minn dan is-settur. Dr. Borg qal li fil-waqt li l-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana dawwar il-kanuni fuq is-sidien ta' dawn l-istabbilimenti, il-Partit Nazzjonalista jemmen li din il-miżura mhux biss hija importanti għal madwar 3,000 familja li taqla lajxin minn dan il-qasam, imma wkoll li dan huwa settur importanti ferm għall-ekonomija tal-pajjiż. Iżżied li l-Gvern Nazzjonalista jimplementa din il-miżura fl-ewwel mitjum. Dr. Borg tkellem ukoll dwar il-viżjoni ekonomika tal-Partit Nazzjonalista fejn qal li fil-waqt li għandu jinżamm dak li sar tajjeb, hemm bżonn aktar opportunitajiet għaż-żgħażagħ u investiment li ħares lejn il-futur. Mistoqsi dwar iż-żjara tiegħu fi Brussell, Dr. Borg qal li mar biex jaħdem favur l-interessi tal-pajjiż b'mod partikolari fil-qasam tas-sigurtà fil-Mediterran u proġetti ta' trasport tal-massa sabiex jiżgura li Malta jkollha sosten tal-Unjoni Ewropea għal proġett li qal għandu lan itejjeb il-kwalità tal-ħajja. Dr. Borg kritika lill-Gvern illi qalet jonqos mit-trasparenza u qed ipoġġrilu nnifsu l fuq mill-kumplament tal-poplu waqt li kull ħaddiem irid jiddikjara kull ċenteżmu li jaqla. Dr. Borg qal li Partit Nazzjonalista jirrevedi din id-deċiżjoni biex il-poplu jkun jista' jqiegħed taħt skrutinju lilu lill-Ministri dwar dak kollu li jaqilgħu meta jkunu fil-Gvern. Dwar Għawdex għal track record tal-Gvern għal din il-gżira huwa ta' ħafna wedi li baqgħu fl-arja. Irrimarka li kontrarju għal dan, Gvern Nazzjonalista għandu track record mill-aqwa mal-Awċin, illi qal sal-lum għadhom igawdu minn investimenti qawwija li saru minn gvernijiet nazzjonalisti. Dr. Borg tem jgħid li l-Partit Nazzjonalista jinsab lesta l-elezzjoni meta din tissejjaħ u sostna li wasal iż-żmien biex il-pajjiż jagħżel bejn li jibqa' kif inhu jew jagħmel pass il quddiem. Skontu, il-Gvern qisu sebaħ f'paniku u dak kollu li wiegħed fl-aħħar 13-il sena issa qed jipprova jwettqu jew jerġa' jwiegħed illi ser wettqu.